Il-kumpanija Advisory 21 ediet ktib dwar il-GDPR jew inkella l-General Data Protection Regulation, ktib li jispjega l-implikazzjonijiet li din il-liġi ġabet magħha. Din il-kumpanija li toffri servizzi ta' konsultazzjoni u taħriġ fi riżorsi umani ħasbet biex tniedi dan il-ktib li jfisser din il-liġi ġdida dwar il-protezzjoni tad-data b'termini sempliċi mingħajr ħafna terminoloġiji legali bl-iskop li liġi jifhimha kulħadd. Dawk li jaħdmu fi riżorsi umani jistgħu jsibu wkoll checklist ta' x'wieħed għandu jagħmel biex josserva din il-liġi. Dan il-ktib miktub minn Rosalind Borch-Knight, Angelito Xiberras u Paul Gonzi jidħol fid-dettall ta' kif il-GDPR se taffettwa kumpaniji Maltin mill-enti lokali. Dan għaliex din il-liġi mhux se taffettwa lil kull pajjiż l-istess. Biex jikseb kopja ta' dan il-ktib li ġimniedi 2 filgħaxija, wieħed jista' jidħol fis-sit elettroniku advisory21.com.mt.